F'nofs Awwissu, fl-eqqel ta' sħana, teżisti kriżi umanitarja kbira fil-Mediterran b'aktar minn 500 persuna jinsabu fil-limbu bejn sema u ilma. Fil-fatt l-Aġenzija Refuġjati f'ħdan in-Nazzjonijiet Magħquda qalet li 507 immigrant qed jitolbu li jidħlu f'portijiet Kenija. Mal-jum, Ritratt MEWT mill-Forzi Armati ta' Malta mid-Dipartiment tal-Informazzjoni tefa' dawl xokkanti fuq il-mewt kiefra li sofrit persuna bejn sema u ilma il-bogħod minn xi art Kenija. Immigrant li hu maħsub li rid jaqsam il-Mediterran għal aspirazzjonijiet aħjar f'ħajtu intlemaħ bla ħajja fuq dingi f'nofs ta' baħar. Nifmu li l-immigrant se tamit minħabba sħana qawwija li taħkem f'nofs ta' baħar bla ken għax-xemx li tħallik bilaċċa l-mewt. Fil-fatt huwa maħsub li l-immigrant kellu nuqqas ta' ilma tajjeb għax-xorb. Quddiem din it-traġedja ġie salvat immigranti ieħor mill-istess dingi li tella permezz ta' helikopter u nġab f'Malta għal aktar kura. Il-kundizzjoni ta' din il-persuna ġiet deskritta bħala stabbli. Fi tweet il-Ministru Michael Farrugia qal li l-operazzjonijiet ta' salvataġġ huwa xogħol li jagħmlu ta' kuljum il-Forzi Armati ta' Malta. Iżda tenna li dan ma nistgħux nibqgħu nagħmluh waħedna bħala pajjiż. Intant l-Aġenzija tan-Nazzjonijiet Magħquda spjegat kif 151 persuna jinsabu fuq il-bastiment Open Arms filwaqt li 356 persuna oħra ġew salvati milux mill-vapur Ocean Viking. Ħafna minn dawn in-nies sofrew abuż fil-Libja. Sostniet l-Aġenzija f'appell imqanqal biex il-kriżi ma tkomplix tippersisti. Issa l-waqt li l-Ewropa turi bil-fatti kemm tħaddan il-valur tas-solidarjetà u l-Istati membri għandhom jaqsmu bejniethom dawn l-immigranti, qalet in-Nazzjonijiet Magħquda. Kważi 600 persuna tilfu ħajjithom fil-Mediterran matul din is-sena, hekk kif dan il-baħar li eluf ta' snin ilu wellet qatt ta' ċiviltajiet issa tlaqqam bħala ċimiterju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.